Xi publikajthom jagħmlu dawn il-kuntratti? Fil-Parlament waqt dibattitu dwar is-settur tal-enerġija, Simon Busuttil der irrabjat daqs dakinhar li l-President tal-Kummissjoni Ewropea u kummissarji minn tiegħu qalulu li fil-proġett tal-impjant tal-gass il-Gvern mexa mar-regoli kollha Ewropej u l-proġett għandu l-barka tagħhom. Waqt id-dibattitu dwar is-settur tal-enerġija, il-kuntratti li analizzat l-istess Kummissjoni Ewropea, Simon Busuttil għażel li tagħhom biċċiet. Taf x'jiswew dan għall-Oppożizzjoni? Ma jiswew assolutament xejn. Dawn il-kuntratti tajjeb illi wieħed iqgħod tagħhom għax ma jiswew assolutament xejn. Din it-tip ta' attitudni kkaratterizzat l-interventi tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li attakkat kemm felħet il-proġett tal-impjant tal-gass. Kelliem wara ieħor bħal Ryan Kallus u Marta Sportelli għamlu li setgħu biex juru kemm skont huma u ħażin dak li jagħmel il-Gvern. Magħhom kompla id-deputat Edwin Vassallo li Busuttil talbu jitkellem f'isem is-self-employed. Dan il-kontratt the mother of all evils. X'ma naħsbux li dan id-deal huwa deal maħmuġ. Fuq kollox il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista reġgħu enfasizzaw kemm m'għandniex bżonn l-impjant tal-gass. Impjant li mhux biss se jraħħas il-kontijiet iżda se jnaqqas it-tniġġis fl-arja. Tniġġis tal-arja ma kienx bżonna dil-power station. Mhix ġustifikata, Sur President, għaliex ir-roħs fil-kontijiet li qed ingawdu minnu illum, żgur mhijiex grazzi għall-politika tal-Gvern. Biex jiddefendu l-pożizzjoni tagħhom kontra l-istess impjant, il-kelliema li qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet qalu li mhux possibbli jorħsu l-kontijiet, saħqu li raħsu bis-saħħa tagħhom. Għaliex raħsu l-kontijiet? Min għandu jieħu l-kredtu tagħha? Għax kien hemm power station ġdida f'Jamanta li sabu huma mibnija minn gvern ta' qabel. It-traħħis kif sar? Aħna nafu, Sur President, li it-traħħis sar mhux minħabba xi kapaċità min-naħa tal-Gvern, iżda għaliex dan il-Gvern kellu il-vantaġġ tal-investimenti illi jagħmel il-Gvern preċedenti. Iżda anke hawn spikkat l-inkonsistenza tal-Oppożizzjoni. Għax fil-waqt li l-kap qal roħsu bis-saħħa tiegħu, id-deputat Edwin Vassallo qallu li ma roħsu xejn. Idba żwira l-oħra fuq il-kontijiet tad-dawla l-ilma. Għax jien għandi wieħed minn dawk li għandi dubji kemm verament raħsu il-kontijiet. Jien